ħaġa moħġaġa. Inħossuha. Ma narawiex, nibelawha, imma mingħajr ma ngħixux. X'inhi eżatt? Hija l-arja. Ħafna drabi nkunu napprezzaw xi ħaġa meta sfortunatament nitilfuha. U eżempju ċar ta' dak huwa l-arja ta' madwarna. Fit-teknoloġija, fl-industrija, fil-kummerċ għamilna passi ta' ġigant. Imma sfortunatament dan ġibi prezz qares. Prezz qares fuq l-arja li nibelgħu kull sekonda. Malta fost il-pajjiżi żviluppati Ewropew u tad-dinja ma tantx sfortunatament nikklassifikaw bħala l-aqwa pajjiż fl-aqwa kwalità tal-arja. Ir-rivoluzzjoni industrijali ġabet magħha ħafna vantaġġi, speċjalment wara l-erda u l-imrar tal-gwerri dinjija tas-seklu ieħor. Tul il-milja ta' snin iżda rrealizzajna li dan ġie bi prezz qares u vittma ewlenija kienet l-arja. Rapport annwali dwar il-kwalità tal-arja fl-Ewropa juri biċ-ċar li s-sors ewlieni ta' tniġġis fl-arja huwa t-trasport. Mhix sorpriża li l-ikbar ħaġa responsabbli għat tniġġis fl-arja f'Malta huwa t-traffiku. L-Aġenzija Ewropea li tħares lill-ambjent ikklassifikat lil Malta flimkien mal-Greċja, il-Polonja u l-Bulgarija fost uħud minn l-ar konċentrazzjoni tal-arja ikkaġunata mit-traffiku. L-arja imniċċa hija ta' detriment kbir għas-saħħa tagħna. L-istess Aġenzija Ewropea nnutat li kull sena fl-Ewropa jmutu mal-400,000 persuna u dan għaliex ikunu esposti għal kwalità tal-arja ħażina ħafna. Dejta li tinġabar mill-awtorità l-ERA li hija responsabbli għall air quality monitoring fil-gżejjer tagħna. F'dawn l-aħħar 10 snin qed turi li il-PM2.5 dawk huma l-trap fini ngħidulu hekk, fil-fatt qed jonqos. Pollutant li huwa ġeneralment assoċjat mal-traffiku, nitrogen dioxide, naqas qisu sa sentejn ilu beda jonqos, però żdied f'dawn l-aħħar sentejn. Ir-raġuni probabbilment hija li vera investejna f'iktar karozzi moderni, però il-karozzi fit-toroq żgur li qed jiżdiedu. F'Ottubru tas-sena ilu, il-Parlament Ewropew beda proċess biex ifassal regoli ġodda sabiex l-emissjonijiet mill-karozzi jitnaqsu b'madwar 40% sas-sena 2030. Din hija l-11 sena fejn dawk li jimmanifatturaw il-karozzi qed jintalbu jiżviluppaw teknoloġija biex inaqsu l-emissjonijiet. I am proud to be standing here to defend the Environment Committee's position for a legislation that respects our climate targets, the environment, public health, industry and competitiveness. I'm proud because together we realized that the way forward is to ensure the environmental integrity of the industry as a whole. We agreed that real driving emissions are a necessity, that any emission values that the European Commission has to base itself on have to be measured values and not simply declared values by the car manufacturers. Is-settur tal-manufattur tal-karozzi f'Malta kif ukoll anke fl-Ewropa jinsabu kemm xejn inħasbin għal raġuni li huma qed jargumentaw li mart kroniku bħall-ażma mhuwiex biss ikkaġunat mill-konċentrazzjoni ta' traffiku, imma anke l-kostruzzjoni għandha ħafna xtajt f'dan ir-rigward, b'mod partikolari f'Malta fejn l-art hija skarsa u l-konċentrazzjoni allura hija akbar. Dawn u aktar argumenti ġew diskussi f'laqgħa pubblika li ġiet imtella mill-Uffiċċju tal-Parlament Ewropew f'Malta bis-sem tal-Ewroparlamentari Miriam Dalli li spjegat l-azzjoni li qed jieħu l-Parlament Ewropew u l-istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea biex din il-ġerħa ambjentali u ta' saħħa tkompli tittaffa. Naraw li nieħdu il-massimu possibbli minn dawn l-standards.
Ifisser u ħadd gost nisma' li se jkollna aktar infrastructuring charges madwar il-pajjiż kollu. Però jfisser ukoll bidla fil-mentalità u l-bidla fil-kultura tagħna li jiena nemmen irridu nagħmlu mhux biss fejn jidħlu l-karozzi żgħar tal-passiġġieri u l-vans żgħar, imma anki trakkijiet akbar, it-trasport in ġenerali biex immorru għal trasport aktar nadif, aktar effiċjenti, aktar sostenibbli. Dan huwa kollu marbut mal-isforz illi nkunu iktar informati bħala ċittadini ġejjin l-elezzjonijiet Ewropej fil-25 ta' Mejju ta' din is-sena wasalna. Tajjeb li aħna nkunu informati dwar x'qed tagħmel l-Ewropa lina, dwar il-pożizzjonijiet li qed jittieħdu fil-livell Ewropew u kif dawn jimpattawna u tajjeb illi nkunu aħna preżenti bħala ċittadini, bħala votanti illi niddeċidu min huma l-ko-leġislaturi tagħna fil-livell Ewropew. Infakkarkom illi liġijiet Ewropej ikunu deċiżi bejn l-MEPs illi neleġġu aħna direttament u l-gvernijiet nazzjonali li wkoll neleġġu aħna fil-formazzjonijiet ta' Parlament Ewropew u Kunsill tal-Unjoni Ewropea.